Nhar il-ġimgħa pajjiżna jingħaqad mal-kumplament tad-dinja biex ifakkar Jum il-ħaddiem. F'waħda minn sensiela ta' attivitajiet li l-Partit Laburista jorganizza b'rabta ma' dan il-jum, id-deputat mexxej tal-Partit Laburista Tony Abela żar il-ħaddiema li jaħdmu fid-Dipartiment tal-Kardjoloġija tal-Isptar Mater Dei. Dipartiment li ta' kuljum jara għad kbir ta' pazjenti bi problemi li għandhom x'jaqsmu mal-qalb. Akkumpanjat mis-Segretarju Parlamentari għas-Saħħa Chris Fern u l-Amministrazzjoni tal-Isptar, Abela ltaqgħu tkellem uħud mill-ħaddiema. Fosthom żgħażagħ li qed jitħarġu f'din il-professjoni, kif ukoll infermiera li waqt li qed jaħdmu għaddejjin bi studju li jista' jwassal għal impatt pożittiv fuq il-pazjenti. Fid-dipartiment wieħed seta' jinnota li d-dedikazzjoni tal-ħaddiema waslu għal progressi kbar. Progressi li jaraw li tiżdied l-effiċjenza fis-servizz li jingħata lill-pazjent. Fil-fatt, il-kap tad-Dipartiment tal-Kardjoloġija Robert Xwiereb spjega kif fi żmien sena saru mal-200 u 400 proċedura tal-qalb fuq pazjenti. Dan fil-waqt li kontinwament għaddejjin diskussjonijiet u proġetti biex problemi fil-qalb ikunu trattati b'mod li naqsu tbatija għal pazjent. Quddiem dan il-progress Tony Abela kellu kliem ta' tifħir għal ħaddiema li b'sinerġija jaraw li s-servizz tagħhom ikun ta' ġid tal-pazjenti. L-ewwel nies hawnhekk niġu ta' spiss aħna nżuru l-morda. Però llum fl-ewwel ta' Mejju ħassejna li nagħmlu żrara lil ħaddiema u l-impjegati tobba u infermiera kollha ta' dan l-isptar. U dak li dejjem sostnejna li dan servizz diffiċli, servizz li tittieħ b'impenn, din hija 3/4 missjoni u kwart karriera ngħidilha jiena. Taħdem u vera taħdem mill-qalb għax naħseb ebda salarju ma jista' jikkumpensa għax-xogħol li qed jagħmlu dan in-nies.